Malta ġiet klassifikata fl-ewwel post fl-Unjoni Ewropea fejn tidħol disponibilità ta' servizzi pubbliċi online, iżda rreġistra deficit fl-użu ta' dawn is-servizzi. Dawn huma wħud mir-riżultati li ħarġu minn sarriċ li sar bilan li jkun magħruf fl-użu ta' servizzi pubbliċi online f'pajjiżna u x'jista' jsir wara kollox biex dan ikompli jiżdied. Servizzi li kienu ġew mnedija fil-11 ta' Marzu li għadda. Matul il-jum tal-erba' tella workshop bilan li jiżdied in-numru ta' persuni li jużaw is-servizzi tal-e-government. Workshop li kien infassal fuq 3 punti ewlenin: taħriġ lill-uffiċjali, riċerka u kampanja edukattiva. Fejn jidħol taħriġ lill-uffiċjali dan il-proġett rama l-400 uffiċjal, id-doppju tal-mira oriġinali tal-mita. Fejn tidħol riċerka mbagħad ħarġu punti diversi bħall-użu tat-teknoloġija, kif spjega aħjar iċ-chairman tal-mita Tony Sultana. Jekk tħares lejn it-teknoloġija, pereżempju rajna illi mhix bil-forsi tħares lejn kif tuża t-teknoloġija bħala best practice, imma tagħti priorità il-best practice ta' kif ease of use ngħidu aħna jew il-user experience. Dan iżda ma kienx l-unika punt li ħareġ mir-riċerka. Min juża servizzi elettroniċi jużhom fuq devices differenti, mhux PCs, laptops biss, illum għandna tablets, għandna l-mobile. Mela allura s-servizzi jridu jkunu possibbli wkoll fuq dawn id-devices. Fost il-kampanji edukattivi li qed isiru hemm dik dwar kif wara kollox iċ-ċittadini jistgħu jagħmlu użu minn dawn is-servizzi. U affarijiet oħra wkoll li ma rridux nassumu li ċ-ċittadini m'għandhomx bżonn training. U fil-fatt qed nagħmlu kampanja edukattiva immensa biex nagħmlu filmati self-help pass kif tuża dawn l-elettroniċi. Is-servizzi pubbliċi online jippromovu varjetà ta' servizzi li huma faċilment aċċessibbli minn fuq l-internet, kemm għaċ-ċittadini kif ukoll għan-negozjanti. U dawn huma aċċessibbli minn fuq is-sit www.gov.mt.